Issa nafu li kull ma tgħid il-liġi tgħidha lil dawk taħt il-liġi sabiex kull fomm jingħalaq u d-dinja kollha tinżamm responsabbli quddiem Alla. Għax bl-opri tal-liġi ebda bniedem se jkun ġustifikat qudiemu, la darba permezz tal-liġi jiġina t-tarif tad-dnub. Immissa parti il-liġi, il-ġustizzja tal-Alla hi manifestata jew murija. Mixuda mill-liġi u l-profeti, iva l-ġustizzja tal-Alla permezz tal-fidi f'Ġesu Kristu għal dawk kollha li jemmnu. Għax m'hemmx għażla, m'hemmx distinzjoni, għax kollha dinbu u jonqsu mill-glorja tal-Alla li huma ġustifikati b'xejn bil-grazzja tiegħu permezz tal-fidwa li hi fi Kristu Ġesu, li Alla ppreżentah pubblikament bħala proprizjazzjoni b'demmu milquha permezz tal-fidi. Għamel dan bħala turija tal-ġustizzja tiegħu minħabba t-tħollija tad-dnubiet li saru qabel fis-saportu tal-Alla. Kif ukoll għat-turija tal-ġustizzja tiegħu fi żmien preżenti ħalli jkun ġust u jiġġustifika lil min għandu l-fidi f'Ġesu. Il-messaġġ tiegħi semmejtu rigal b'xejn imħallas minn Kristu. Irċivejt xi rigal dan l-aħħar, jew forsi għall-birthday tiegħek jew f'jum l-om. Hemm rigali li huma irħas, oħrajn li huma expensive, oħrajn li ġejjin mill-qalb, jew inkella kważi b'obbligazzjoni. Għandek rigali li huma sbieħ, oħrajn li frankament ejja ngħidu huma sbieħ xejn. Hemm rigali li huma utli ta' użu, hemm oħrajn li huma issa dan se nagħmel bih. Pereżempju, jekk tkunu tridu tagħtuni rigal, tagħtunix hawn fwieħa dak li tagħmel. Għax jiena jekk nagħmilha nispiċċa bil-migranja, allura min se nuża hemmhekk ħatibqa'. Tagħtunix xi statwetta issa nagħmel biha. Trid tagħtini rigal tajjeb, għamel kif tagħmel il-mara tiegħi u dik dejjem tagħtini rigali ta' utilità bħal flok li liebes bħalissa, speċjalment fil-ksieħ ta' bħalissa, jew xi fliexkun żejt ta' żebbuġa jew xi fliexkun imbit kjanti tajjeb. Dawk napprezzhom u nużhom. Imma mbagħad hemm kategorija ta' rigali illi jerġgħu imorru lil hemm milli sempliċement huma ta' użu. Dikom eżempju. Bniedem li taqbdu l-marda tal-lukimja, jibdew il-chemotherapy, ma jirnexxilhomx ifejquh, u l-unika tama li jkollu huwa li jagħtuh bone marrow, il-mudullum. U issir search għal xi ħadd li għandu mudullum li jaqbel miegħu, jinstab persuna illi jkun match li jkun jaqbel. U dak minn qalbu mhux għax obbligat jagħżel illi jgħidu iva sieħbi. Jiena lest li nagħtik il-mudullum tiegħi. Ftit minnu biex inti tkun tista' tfih. Dak rigal. Jew inkella xi ħadd li marid bil-kliewi imqabbad ma' dialysis machine, ma nafx kemm il-darba kull ġimgħa, il-ħajja tiegħu ristretta, xi ħadd joffrilu jgħidu jiena lest li nagħtik waħda mill-kilwa tiegħi. Dak rigal. Alla jrid jagħtina rigal mhux biss utli imma vitali. U jgħod mhux biss għall-ħajja f'dil-art imma jgħod ukoll għall-eternità. U dak hu li nixtieq nitkellem fuqu minn dan il-passaġġ biex infehmkom x'inhu dan rigal u kif nistgħu nakkwistaw, kif nistgħu jkun tagħna. Jekk niġi fuqek u ngħidlek isma' sabiħ, isma' sieħbi, jiena nħobbok u lest li nagħtik waħda mill-kliewi tiegħi. U probabbli inti tħares lejha u tgħid,
Intu rajt. X'għan nagħmel biha l-kilwa tiegħek? Nagħmilha steak and kidney pie. Mhix hekk. Ma kieku tkun taf li għandek problema bil-kliwi li inti marid bil-kliwi imbagħad tgħid li iva x'bih. U jiena konvint li l-Vanġelju tal-Alla sabiħ kemm tridu. M'hawnx storji sbaħ minnu, m'hawnx offerta sbaħ minn din li jagħtina Alla fil-Vanġelju. Il-ħafna nies ma japprezzawx. Għax ma jafux li huma morda bil-kliwi. Ma jafux li għandhom problema fruhom. Allura, ir-rigal tal-Alla jinjorawh ma jagħtux kasu. 4 punti nixtieq nagħmel magħkom. Li r-rigal tal-Alla huwa bżonn jus. It-tieni li r-rigal Alla jagħtujunna b'xejn. It-tielet li r-rigal huwa mixtri minn Kristu għalina. U l-aħħar wieħed ir-rigal milquh jew x'għandi nagħmel biex attwalment ikun tiegħi. Ir-rigal huwa bżonn jus. Għas-sempliċi raġuni li aħna midinbin, aħna ksirna l-liġi tal-Alla u għax ksirna l-liġi tal-Alla aħna ħatin qudiemu u l-ħtija tad-dnub fl-aħħar mill-aħħar twassal għall-għadab tal-Alla f'did-dinja u fl-eternità, fl-infern. Dik hija problema l-aħwa. L-Apostlu Pawlu, vers 9 tal-istess kapitlu, jgħid x'ingħidu mela aħna l-lut aħjar minnhom minn min, mill-pagani, mill-ġentili, għax qabel kien qed juri il-ġentili fl-immoralità u l-ħażen tagħhom u l-idolatriji tagħhom u s-ser u l-gideb u l-vjolenza bejniethom huma midinbin. Mbagħad il-ludi jqumu jgħid maħna li aħna għandna l-liġi, aħna reliġjużi u Alla tagħna l-liġi, aħna għandna ċirkonċiżjoni, sinjal tal-patt tagħna mal-Alla u l-ludi kellu l-ħabta illi jintefaħ. Imma Pawlu jaqta' żardar il kulħadd. Fejn jiġi għad-dnub aħna kollha f'baħar wieħed. Inċint jekk inti ludi, jekk inti ġentili, jekk inti reliġjuż, jekk m'intix reliġjuż, fl-aħħar mill-aħħar aħna kollha f'baħar wieħed. Aħna l-lut aħjar minnhom lanqas xejn għax diġà iddununzjajna kemm lill-lut kif ukoll il-Griegi huma il-koll taħt id-dnub. Il-koll taħt il-pis tal-ħtija tad-dnub fuqhom. Bħalma miktub, m'hemm ebda bniedem ġust lanqas biss wieħed, m'hemm ħadd li jifhem, m'hemm ħadd li jfittex l-Alla, ħadd. Mhux xi ftit jew ħafna, ħadd. U dak ifisser li anke jiena u int naqgħu f'din il-kategorija meta jgħid illi m'hemm ebda bniedem ġust. Ġifieri, f'għajnejn Alla, ara kemm forsi aħna nħarsu lejn xulxin ngħidu dak raġel sew jew dik mara tajba, imma f'għajnejn Alla jgħid m'hemm l-ebda wieħed minna, minnkom, minni, min nies ta' din id-dinja li huwa ġust f'għajnejja. Mbagħad ikompli jgħid vers 17 li għadna kemm rajna. Issa nafu li kull ma tgħid il-liġi tgħidha l dawk li huma taħt il-liġi. Sabiex kull fom jingħalaq u d-dinja kollha tinżamm responsabbli kolpevoli ġifieri quddiem Alla. Dinja kollha jingħalaq kull fom, anke fommok u fommi, ejja ma nġibux aktar skużi u ma ngħidux għax jien jew għax ċirkostanzi ta' ħajti jew jien bniedem tajjeb jew jiena nipprova nagħmel it-tajjeb u kemm nisemgħuhom dan il-kliem bħalli kieku isma' dawk forsi midinbin imma jien minix. Il-Bibja tgħidlek għalaq ħalqek quddiem Alla. Iskot. U ammetti ma' Alla illi inti mitneb ukoll. Għax blokri tal-liġi jgħid ebda bniedem mhux se jkun ġustifikat qudiemu. La darba permezz tal-liġi jiġina tarif ta' dnub. Tajliena jekk naf il-kmandamenti tal-Alla, naf il-liġi tal-Alla, naf x'inhu tajjeb u x'inhu mhux. Nista' nobdihom u nkun ġust quddiem Alla. Mistoqsija mhix dik. Il-mistoqsija hi, imma fil-fatt inti obdejthom. Dejjem għedt il-verità, dejjem imxejt mod ġust, dejjem kont pur fi ħsibietek u fl-għemil tiegħek. Dejjem kont grat lejn Alla, dejjem tajtu qima. Dejjem kont
ta' għajnuna li ħaddieħor dejjem ħabbejt lil Alla b'qalbek kollha, b'ruħek kollha, bis-sentimenti tiegħek kollha. Dejjem ħabbejt lil proxmu tiegħek bħalek innifsek. Hawn xi ħadd li jista' jgħid iva jiena hekk għamilt. Jekk huwa l-każ tista' tqum titlef il-ħin, itlaq il-barra, dan il-messaġġ mhux għalik. Għax il-ħiniera tal-Alla hija murija lil dawk li huma mitinbin. Bil-liġi jiġina tarif ta' dnub. Meta aħna inħarsu fil-liġi bħalli kieku ġomera, inħarsu lejna nfusna u ngħid iva, jiena mitneb. Jiena ksirt il-liġi tal-Alla. Mbagħad ikompli jgħid vers 23 għax kollha dimbu u jonqsu mill-glorja tal-Alla. Kollha dimbu, dak jinkludi lili u jinkludi lilek ukoll. U dim għajnejn Alla aħna kollha midinbin, aħna kollha ħatjin, aħna kollha ksirna l-liġi tiegħu. U nonqsu mill-glorja tal-Alla. Lill-Alla mesna nagħtuh glorja xu l-ħalliq tagħna billi nirringrazzjawh. Ma flok nirringrazzjaw ħafna drabi li njorawh u anzi ngergru f'ħajjitna. Lill-Alla mesna nagħtuh glorja billi nobdu l-liġi tiegħu, imma sikwit aħna immorru kontra dak li jgħid Alla. Suppost nagħtuh ġieħ mill-qalb u nħobbuh mill-qalb, imma sikwit lill-Alla mhux biss ninjorawh ma jekk ukoll insemmu ismu fil-batal kif ġieli għamilna. Id-dnub hu ikraħ. Hu dnub naf li tikdeb. Li tajt gidba l-bżonn ngħidu bil-Malti, jew gidba żgħira, u tgħidu din il-gidba xi ħsara għamilt il-ħadd ieħor. Ħanejlek kemm hija kbira dik il-gidba li qed issejħilha żgħira. Alla jgħidlek biex ma tagħtix xhieda giddieba biex ma tikdibx. Imminti tiġi taqgħu tqum mill-awtorità ta' min ħalqek u ta' min qed iżommok ħaj. U lill-Alla tgħidu jien nisfidak, jiena lest inti tgħidli biex ma nikdibx imma nikdeb xorta waħda. Hija affront lill-awtorità ta' Alla omnipotenti, daqshekk hu ikraħ id-dnub. U d-dnub fl-aħħar mill-aħħar iwassal għal konsegwenzi tiegħu. F'din id-dinja imma fl-eternità fil-li Alla jrid jikkundanna l-bniedem għal ħażen tiegħu fl-infern. Saqsikom x'għandu bżonn kriminal illi ġie maqbut arrestat li kien imtella l-qorti li l-provi kollha ġew miġġuba kontrih u li qed jistenna is-sentenza u l-kastig tiegħu. X'issaqsih? X'tgħidlu? Xi trid? X'għandek bżonn? Trid ftit fwieħed, trid ftit ikel, trid xi lbies sabiħ, xi trid? Taf xi rid? Il-ħelsien. U dak il-bniedem huwa int. Huwa jien. Ħlief illi aħna mhux biss ksirna liġi ta' pajjiż, aħna ksirna liġi tal-ħallieq ta' Alla l-imbierek. U li l-kastik tagħna mhux xi multa ta' 1,000 euro jew xi 5 snin il-ħabs. Il-multa tagħna hija l-infern il-bogħod mill-ferħ ta' wiċċ Alla għal dejjem. Dak li bniedem hu int. Ir-rigal huwa bżonjuż. Jalla, il-mulej jitfa' fi qlubna. Dan is-sens tal-biża' tiegħu u sens taħtija f'qalbna. Imbagħad inkunu rridu ir-rigal li Alla joffrilna. U Alla għandu rigal sabiħ għalina. Vers 21. Imma issa. Kemm sabiħa dik il-kelma? Imma issa. Sissa kien kollox negattiv. Ikraħ. Sentenza kera fuq rasna. Imma issa. Jintervjeni Alla. Imma issa, apparti l-liġi, il-ġustizzja tal-Alla hi manifestata mixuda mill-liġi u l-profeti, iva l-ġustizzja tal-Alla permezz tal-fidi f'Ġesu Kristu għal dak kollha li jemmnu għax m'hemmx distinzjoni. X'inhi din ir-rigal tal-Alla li hu sejħilha il-ġustizzja ta' Alla? Kieku kellek tobdi l-liġi perfettament, kien ikollok il-ġustizzja tiegħek u tmexxi biha. Ma ħadd minnha m'għandu din il-ġustizzja jekk xejn flok ġustizzja għandna skos dnubiet fuq naħtija. Imissa Alla lest li iġiblek u jagħtik rigal tal-ġustizzja
tiegħu, ġustizzja li sawwara u li jagħtiha lilek b'xejn. Biex nieħdu eżempju biex ma nkunux astratti. Immaġina d-nubiet tiegħek huma ħwejjeġ imtebbajn, imċabsin, suwed, imqattajn. U inti liebeż hekk bid-nubiet tiegħek dak il-ħmieġ kollu fuqek. U jiġi Alla u jgħidlek isma' dak il-ħwejjeġ li għandek ħanneħħihomlok minn fuqek. Natik banju sabiħ, sħun, innatfek u l-libsek ħwejjeġ bojod sbieħ indaf. Dak il-ħwejjeġ bojod sbieħ indaf hija l-ġustizzja li Alla jagħti lilek. Ġustifikati b'xejn jgħidilna vers 24. Iġġustifikati b'xejn bil-grazzja tiegħu permezz tal-fidwa li fi Kristu Ġesu. Il-kelma ġustifikati mhux kelma li nużaw ta' spiss imma mixtieqina li tifhimha. Li tiġġustifika hija kelma li tintuża fil-qrati. Meta l-imħallef irid jagħti s-sentenza għandu waħda minn żewġ options. Jew jikkundannak, jiġifieri jiddikjarak li inti ħati u jagħtik il-kastik li ħaqek, dik hija l-kundanna, ġustifikazzjoni hija l-kontra. Fejn il-maġistrat jgħidlek isma' inti m'intix misjub ħati, inti liberu, tista' titlaq, inti ħieles. U Alla jiġġustifikana, iħares lejna u forsi issa ġo moħħkom suppost għandkom din il-kontradizzjoni għaddejja. Iħares lejna. U stess jiddikjarana li aħna midinbin u ħatja. U jibatna l-barra ħielsa. Jiġġustifikana. Tgħidli kif jista' jkun illi Alla ġust bħala mħallef jiġġustifika lilna li maħniex ġusti u jeħlisna minn kull kundanna. Imma dik hija l-aħbar tajba. Tgħidli ma nifhimx kif, ma jimpurtax, għalissa ma tifhimx kif. Imma l-inqas taxxa b'din il-verità kbira illi Alla b'xi mod jew ieħor kapaċi jaqbad lilek li inti ħati, li inti midneb u jgħidlek lilek avolja naf li ntħati, avolja naf li ksirt il-liġi tiegħi miljun darba, jien niġġustifikak. Jiena natik il-ħelsien. Il-ġustizzja Alla jiġġustifikana u mhux biss ġustifikana b'xejn. Tgħidli xi tfisser kelma b'xejn. B'xejn. Free. Gratis. Infatti il-kelma l-avverbju b'xejn hija ġejja minn kelma minnhom li tfisser don, rigal. Meta tagħti rigal ma tippretendix li xagħti ħalsek u tiegħu. Mela meta qed jgħid li jiġġustifikana b'xejn, jiġġustifikana bħala rigal. Jagħtina di ġustizzja biex b'xejn bħala rigal biex kun jista' jiġġustifikana. Tgħidli ma b'xejn. U aħna meta naraw xi riklam jew fuq il-medja jew fuq xi billboard daqs dinja offerta b'xejn, x'jiġi ġo moħħok? Ġbidli l-oħra. Le? Imbagħad ikun hemm terms of conditions li trid seba' nuċċalit fuq xulxin biex tarhom biex imma mbagħad induna li din ma kienet b'xejn. Xejn. Din kienet gimmick oħra ta' dinja maqarqa. Imma Alla mhux hekk. Alla huwa veru. U meta jgħidilna li jiġġustifikana b'xejn, tfisser jiġġustifikana b'xejn. Jiġi fuqek u jagħtik rigal u inti taċċettah. Mingħajr ebda kundizzjoni, mingħajr ebda ħlas minn naħa tiegħek. U biex ikompli jżid, biex jenfasizza dil-verità, jgħidilna li jiġġustifikana b'xejn bil-grazzja. Grazzja. L-kelma grazzja tfisser favur, pjaċir. Illi xi ħadd tagħtih xi ħaġa jew tagħmillu xi ħaġa illi mhux intitolat għalija u inti m'intix obbligat tagħmelilu. Mela, Rumani 4 jagħtina tifsira perfetta ta' xi tfisser il-kelma grazzja għax iqabbel, anzi jagħmel kuntrast bejn il-kelma grazzja u il-kelma ħlas jew paga. Mela, ejja ngħid li għandi bżonn illi imbajjat id-dar
Fil-verità għandi bżonn ħafna li nbajjat id-dar. U inqabbad bajjat u dan jiġi jagħmel 4-5 ijiem hemm imexxi l-amara jisboħ jnaddaf u jagħmel u jgħaddu 5 ijiem u d-dar iġibieli sabiħa. Bajjat kull imkien. Qabel jitlaq ngħidlu grazzi ħafna tax-xogħol tiegħek, dan huwa il-flus, il-ħlas tax-xogħol li għamilt li. Tajjeb, u ma ngħidlux isma' ħanagħmellek pjaċir u ħantik il-flus, jgħid isma' dak ħdimt għalihom. Imma jekk insib dan il-bajjat fi triq u ma għamilli l-ebda xogħol dan, u mmur fuqu, mazz flus, u ngħidu għaw sieħbi dawn għalik. Għara żejjedi għalxiex. Ma għamitlek xejn. Ngħidu għax jiena hekk irrid nagħtihomlok. Tridhom? Li noħodhom hu. Dik hija grazzja. Dak huwa favur. Dak huwa pjaċir li ma kienx jistħoqlu. U Alla qed jgħidilna hekk. Mingħajr ma għamiltu xejn intom, mingħajr ma ħaqkom, jiena minn qalbi għax ġenerus, għax jiena Alla tajjeb, għax jiena Alla mimli mħabba, irrid nagħtikom dan ir-rigal. Ħudu, aċċettaħ. Iġġustifikati b'xejn, bi grazzja. Issa, meta qed ngħid li r-rigal huwa b'xejn, m'iniex qed ngħid li huwa rħis jew li huwa cheap. Għax jista' jkun oġġett li xagħti jagħtulek b'xejn imma għax ma jiswa xejn, le ta' ir-rigal li Alla jagħtina, ġustifikazzjoni li Alla jgħodna bħala ġusti, huwa rigal li kien jiswa ħafna ħafna ħafna. Infatti jgħidilna li ġustifikahom b'xejn bil-grazzja permezz tal-fidwa li fi Kristu Ġesu. Hawnhekk għandna kelma oħra rridu naraw xi tfisser, fidwa li tifdi, li teħles xi ħadd li qiegħed fi skjavitu, u din hija stampa li toħodna lura fi żmien meta kien hawn l-iskjavitu. Li inti għandek skjav ta' xi ħadd u inti tħallas il-flus biex tagħtih il-ħelsien il dak l-iskjav. Fl-1551, Dragut attakka lil Malta u l-ewwel telgħu l-imdina biex jirbħu l-imdina l-armata tiegħu. U n-nies tal-imdina għamlu festa sħiħa, telgħu fuq l-iswar, ħarġu l-istatwi, għamlu isa xi wieħed minn dawn il-festi li għamlu, kulħadd jgħajjat u Dragut għal Marja Santa kemm għandhom nies. Ejja mmorru Għawdex. Għax Għawdex inqas eħfef għalina biex naqbduh. U telgħu Għawdex. U dawru ċ-ċittadella l-għawċin kollha spiċċaw ġo din naqra ta' ċittadella li mhix belt kbira. Ma kinux jafu kif ħadmu il-kanuni tagħhom. Ġifieri dawn kienu hemmhekk u sa fl-aħħar ċedew. U Dragut qabad lill-għawċin kollha għajr għal 40 anzjan li baqgħu hemm ma kellhomx bżonnhom u ħaduhom fil-barbarija. Skjavi. Ħadulhom il-ħelsien, issa xi wħud minnhom kienu fortunati biżżejjed illi kellhom raba f'Malta, illi kienu tal-flus, kienu sinjuri. U x'għamlu? Xtrawhom, ħelsuhom mill-jasar, fdewhom, ħalsu il-fidwa, ħalsu il-prezz biex huma jinħelsu u ġabuhom lura lejn pajjiżhom. Aħna bid-dnub tagħna imjasrin bħal ktajjen tal-ħadid li jorbtuna idejna u saqajna u li eventwalment ninxteħtu f'qiegħan il-baħar u jarraqna fl-eternità fl-infern. Id-dnub huwa l-iskjavitu tagħna. U Kristu Ġesu ġie biex jaqta' dawk il-ktajjen u jagħtina l-libertà. Tajli imma kif? Il-vers li jmiss. Li Alla ppreżentah lil Kristu pubblikament bħala propizjazzjoni b'demmu milquwa permezz tal-fidi. Kelma stramba oħra, propizjazzjoni. Xuħut minna semawa, speċjalment dawk li huma insar evanġeliċi,
Għax insibuha fit-Testament il-Ġdid, imma oħrajn forsi ma smajtuhiex. Xi tfisser il-kelma propizjazzjoni? Tfisser illi Alla huwa m'għattab, irrabjat minħabba dnub tagħna. U li Kristu bil-mewt tiegħu fuq is-salib, id-demm li xerret fuq is-salib, is-sakrifiċċju fuq is-salib, berret l-għadab tal-Alla. Alla m'għadux iktar inkorlat lejn dawk in-nies li jemmnu f'Ġesu Kristu. Għaliex? Għaliex il-ħlas ta' dnub tgħidilna l-Iskrittura huwa il-mewt. U Kristu ħa il-mewt ta' dawk li huma tiegħu ħal kastiku biex Alla jkun jista' jeħles lilna mill-kastik li kien jistħoqilna. Tifhimha? Propizjazzjoni. Kristu ħa fuqu id-dnub tagħna biex aħna nkunu meħlisu minnu u ħal-kastik biex il-kastik ma naħduhx aħna. Biex Alla jkun jista' jifdina, biex Alla jkun jista' jilliberana mill-kastik li ħaqna. Naħseb li sbaħ eżempju li nista' nagħti huwa dan. Immaġina mara, tfajla, illi hija fqira, anzi, mhux biss fqira, m'għandix għajxa ta' lejla, imma midjuna għandha ħafna dejn fuqha. Tajjeb? U din jiltaqa' magħha raġel ġuvni tajjeb li huwa wkoll sinjurun kbir. Imma sinjurun. Sewa? Isiru ħobba. U din taċċetta il-proposta tiegħu li jiżżewġu. U jiżżewġu. F'dak il-mument li jkunu ta' xulxin, id-dejn tagħha jispiċċa għax hu jagħmel tajjeb għalih. Il-faqar tagħha jinbidel f'rikkezzi. U r-rikkezzi tiegħu issa jsiru tagħha. Hekk għamel Kristu. Meta bniedem jemmen fih, Kristu qed jgħix ġo fih, jiena qed ngħix ġo fih. Għaqda ta' mħabba ma tinħalx tibqa' fl-eternità. Minħabba dik l-għaqda li għandna ma' Kristu, id-dejn tagħna ħallasulna u meta miet fuq is-salib. Ir-rikkezzi tiegħu, il-ġustizzja tiegħu, il-perfezzjoni tiegħu, Kristu l-unika persuna fid-dinja li għexet mingħajr li ċken dnub, Kristu għex ħajja impeccabbli, il-ġustizzja tiegħu, it-tjieba, l-perfezzjoni tiegħu, dik hija magħduda lilna. Dik l-aħwa hija ġustifikazzjoni permezz ta' Kristu. Li Alla ma jgħodniex iktar midinbil minħabba dak li għamel Kristu għalina. Anzi fi Kristu jgħodna bħala nies ġusti, jeħlisna minn kull kastik u jdaħħalna fl-għaqda tal-imħabba u fil-ħajja eterna. Punt wieħed nixtieq nagħmel hawnhekk, illi fl-aħħar tal-passaġġ jagħmel dik l-istatement illi Alla huwa ġust u jiġġustifika lil min għandu l-fidi f'Ġesu. Ġust u jiġġustifika. Jekk huwa mħallef Alla, rid ikun rett fil-ġudizzju tiegħu le? L-Iskrittura tgħid fil-ktieb tal-Proverbi illi min jiġġustifika lil ħati u min jikkundanna lil min mhux ħati, il-mulej jistkerrahom it-tnejn. Din hija l-prinċipju fundamentali tal-ġustizzja. Sew qed ngħid Dorin. Illi min ħati tikkundannah, min mhux ħati tilliberah, tiġġustifikah. U Alla jobot jistkerraħ lil dak li mħallef illi jeħles li jiġġustifika lil min ħati. Sewwa. Mela l-imħallef jara l-provi, jaf li inti ksirt il-liġi, u jgħidek itlaq lem. Dak mhux mħallef tajjeb ngħidulu, dak ngħidulu mħallef korrott. Imma tajlimma din hija inkwetanti għax inti għadek kif għad li Alla huwa ġust. U jġustifika lilna li nemmnu fih, meta aħna nafu li aħna jgħidu li intom. Ħatjin!
Kif jista' jkun? Kristu. Id-dem ta' Kristu. Is-salib ta' Kristu. Għalhekk Alla huwa ġust u kapaċi wkoll jiġġustifika lilna li maħniex ġusti. Għax id-dnub tagħna jieħdu minn fuqna u jgħaddih għal fuq Kristu. Mela Alla issa jħares lejna u jgħidilna intom l-ħtija, intom ġusti, jiena naħliskom, intom għandkom il-libertà. Alla huwa ġust u jiġġustifika lil min jemmen f'Ġesu. Kemm sabiħa. Alla ġust. U fil-salvazzjoni tagħna Alla juri ġustizzja tiegħu ukoll. Ġana għandna din l-idea li Alla juri ġustizzja ma' dawk il-midinbin illi jikkastighom fl-infern. Iva mek qed juri ġustizzja. Ħaqhom. Sewwa, ħaqhom. Alla qed ikun ġust. Imma magħna wkoll. Għax għalkemm aħna ukoll midinbin bħalhom, Alla ra u jipprovda sostitut xi ħadd biex jieħu l-kastig tagħna u jeħlisna minnu. U Alla jkun mhux biss grazzjuż magħna, ħanin magħna, imma fl-istess ħin Alla qed juri l-ġustizzja tiegħu. Fuq is-salib, il-ġustizzja t'Alla u l-imħabba t'Alla jbusu l-xulxin. Qed juri mħabba lejna li ma jistħoqniex, fl-istess ħin qed juri fis-salib ta' Kristu jiena qed nikkastiga d-dnub tagħkom f'ibni Ġesu. Ir-rigal huwa mixtri bi prezz għoli bid-dem ta' Kristu. L-aħħar ħaġa li rid ngħid huwa dan, ir-rigal ħajkun ta' benefiċċju għalik jekk inti tilqgħu le. Jiena nista' niġi nofrilek rigal u inti tgħidli no thank you, ma rridux. Allura lilek mhux se jagħmellek ebda ġid. Kif nirċivuh dan ir-rigal? Kif ħanirċivuha din ġustifikazzjoni, din il-maħfra mingħand Alla? Ħalli naqralkom u għajdu li intom. Jgħid kapitlu 3, vers 22. Jgħid il-ġustizzja t'Alla permezz tal-fidi fi Kristu Ġesu. Smajtuha? Permezz tal-fidi. Vers 25. Alla preżentah pubblikament bħala propizjazzjoni b'demmu mill-quh permezz tal-fidi. Tieni darba, permezz tal-fidi. Vers 25. Imbagħad vers 26 ta' wara. Kif ukoll għat-turija tal-ġustizzja tiegħu fi żmien preżenti ħalli jkun ġust u jiġġustifika lil min għandu l-fidi f'Ġesu. Fidi f'Ġesu. Vers imbagħad 28, aħna nżommu lil bniedem u ġustifikat bil-fidi apparti mill-opri tal-liġi. Bil-fidi. U vers 30, la darba ta' bilħaq Alla u wieħed li jiġġustifika iċ-ċirkonċiżi ġifieri lil-Lut bil-fidi u lil dawk li mhux ċirkonċiżi bħalna lill-ġentili permezz tal-istess fidi. Ma nafx, 5-6 darbiet jirrepeti l-istess ħaġa li aħna ġustifikati permezz ta' xiex? Tal-fidi. U bl-opri tal-liġi, bl-opri tagħna tal-liġi, le? Li nobdu l-liġi. Iva jew le? Iva jew le? Attenti. Aħna nżommu li l-bniedem u ġustifikat bil-fidi apparti mill-opri tal-liġi. Mhux bl-opri li tagħmel int. Kemm hija diffiċli li bniedem jifhimha din. Mhux għax hija tqila biex tifhimha, tifel ta' 4 snin żgur jifhimha jekk tfehmielu. Imma aħna hekk ma tinżlilniex. Għaliex għandek is-salva, għaliex għandek tmur il-ġenna. U għax jiena nipprova ngħix ħajja tajba, le? U għax jien ma nagħmel ħsara lil ħadd. U għax jiena xi opra ta' karità nagħmel ukoll. Jekk ħadd tagħmel hekk, kun naf li inti m'intix se tieħu dan ir-rigal b'xejn mingħand Alla. Trid biex vera temmen f'Alla għas-salvazzjoni tiegħek,
mod negattiv tibda minnek innifsek u tgħidli mulej, mhux bil-ħila tiegħi, mhux bli għamilt jew li qed nagħmel jew li forsi xi darba nagħmel, mhux bl-ubbidjenza tiegħi, mhux bit-tjieba tiegħi. Le, jiena niċħat li l-nifsi, jiena minix kapaċi. Għax l-iskrittura hekk tajt illi mhux bl-opri tal-liġi bniedem huwa ġustifikat. Jekk forsi ma tħossiex ġo fik, għall-inqas għid Alla hekk jgħid fuq għad il-ħaġa illi mhux bl-opri tagħna il-bnedmin insalvaw, imma bil-fidi fi Kristu. Fi kliem ieħor, m'għadniex aktar nafda parzjalment għall-inqas fija nnifsi, imma niċħat li l-nifsi. Tajjeb kollu tiegħi li jgħid l-Apostlu Pawlu noddu bħala skart, bħala żibel. U mur għand Kristu, idi fidi bil-ħmieġ kollu tiegħi u ngħidlu dak kollu li inti qed fl-Iskrittura nemmnu illi jiena responsabbli quddiemek u Alla, illi jiena ma bdejtx il-liġi tiegħek, illi jiena ksirt u offendejtek bid-nubieti, li jinħati, li jinħaqni l-kundanna, dak kollu nemmnu, però nemmen ukoll inti Alla grazzjuż, illi Alla illi tagħti rigal b'xejn bil-grazzja tiegħek bi pjaċir il-daw kollha li jafdaw f'Ġesu. Għax jiena nemmen li Ġesu meta kien imsammar mas-salib kien qiegħed jieħu d-dnub tiegħi. Kien qed iħallas għalih hu. Fidi dik li bil-Malti għandna fidi u temmen li jfissru ma' sinonimi, jfissru l-istess. Temmen li minna għandna l-kelma ammen li tfisser hekk ikun. Dak kollu li inti tajt, dan il-Vanġelu li għadna kemm rajna jiena nemnu li huwa veru. Ma bati ma qosdik xi ħaġa. Nemnu li hu veru u rridu. U nieħdu. Għatijuli mulej. Bħal meta għandek tallab fit-triq u jiġi xi ħadd ħdejh, fattur u joffrilu rigali, joffrilu mazz flus. U li huwa jgħid, ma xi bniedem ġeneruż u dan. U kemm għandu flus f'idejh u jrid jagħtihom li. X'onsu, ħaġa waħda biss. Joħroġ idejh u jieħodhom. U jqum u jibda ħajja ġdida. U għalla qed joffrilna dan ir-rigal b'xejn illi jiswa ħafna. Mhux b'xejn għax ċip, imma b'xejn għalina għax ħallas għalih xi ħadd ieħor. Min? Ġesu. U l-prezz kien irħis bid-demm prezzjuż tiegħu. Ħallini jaqaf billi naqralkom l-aħħar vers ta' kapitlu 6 fejn jgħid għax il-paga ta' dnub jew il-ħlas ta' dnub hi l-mewt. Imma id-don jew ir-rigal b'xejn ta' Alla u l-ħajja eterna fi Kristu Ġesu silna. Żewġ triqat, żewġ għażliet. Fuq naħa minnhom il-paga ta' dnub hi l-mewt. Jekk inti trid il-mewt illi tqatta l-eternità l-bot minn Alla fl-infern, frankament għamel xejn. Ibqa' kif int. Ibqa' ħseb li inti m'intix daqshekk ħażin, inti bniedem tajjeb, jew inti midneb bħal kulħadd u Alla tajjeb u żgur. Tagħmel xejn. Tagħmel xejn. U Alla jtik il-ħlas ta' dak li għamilt. U d-dnub tiegħek iwassal għal mewt tiegħek fl-eternità. Dik l-ewwel option. It-tieni option hija din. Id-don b'xejn ta' Alla u l-ħajja ta' dejjem fi Kristu Ġesu. Jew inkella ammetti li ma jistħoqlokx, ammetti l-ħażen tiegħek u dur lejn Alla għajdu iva mulej. Dak id-don tal-ġustizzja jiena naċċettah. Jiena min issa nipprova naħdem għalih jekk jogħġbok. Għatini dan id-don. Iġġustifikani, aħfirli, mhux għax jistħoqli, imma minħabba dak li jagħmel Kristu fuq is-salib għalija. Għax jien nemmen li inti tassew Alla ħanin u mimli grazzja.
Dawn huma żewġ toroq, ħajja u mewt, ġudizzju jew ġustifikazzjoni. Nuqqas ta' fidi jew fidi fi Kristu. Nitlobkom jekk joġobkom għatu każ dawn l-affarijiet li huma wisq iktar importanti minn kull ħaġa oħra. Jekk niġi fuqek u ngħidlek trid kilwa, tgħidli no grazzi għax m'għandix bżonn. Għax m'iniex marid bil-kliewi. Ma jekk Alla qed jgħidlek jien lest nagħtik qalbi. Lest nagħtik l-Ibni Ġesu Kristu. Jiena lest li naħfillek u nħadnek miegħi għall-eternità. Kif tista' tiċħad don rigal daqshekk sabiħ, ilqgħu bil-fidi. Ejja nbaxxu rasna mnitwelmu.